Hemm bżonn li l-poplu jifhem x'inhi l-Kostituzzjoni u jkun parti attiva fit-tibdiliet li hemm bżonn isiru fiha. Staret dan il-President Mary Louise Colejro Preca li issa waslet biex ittemm ir-rwol tagħha f'din il-kariga. Mistiedna fuq NetAM il-President tkellmet dwar il-bżonn ta' tibdil fil-Kostituzzjoni Maltija. Dan huwa mument storiku għatta kemm il-darba anke f'diskorsi tiegħi tar-Repubblika, dan huwa mument storiku fejn aħna nistgħu għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna il-poplu l-ewwel qed jifhem u jitgħallem x'inhija l-Kostituzzjoni imma wkoll jikkontribwixxi bil-kbir ħalli fl-aħħar mill-aħħar l-abbozz li jmur quddiem il-Parlament tagħna biex jiġi approvat u mbagħad ikun abbozz li ġej mill-poplu għall-poplu. Din hija l-ogħla għodda tagħna. Il-President tkellmet dwar it-tema kontroversjali tal-stockpiling tal-bajt ifriżati fil-proċess tal-IVF u għaliex jiffirmat il-liġi kontroversjali xprunata mill-Gvern Laburista. U lina I went ahead, I signed, imma wkoll ġbidt l-attenzjoni u l-ewwel darba fl-istorja parlamentari f'dan it-tip ta' ċirkustanza jiena bat messaġġ lill-Parlament li kien inqara hemmhekk. Il-preżentaturi tal-Breakfast Show staqsew dwar l-aktar momenti ta' sodisfazzjon tul it-terminu tagħha bħala President. Mary Louise Colejro Preca twieġeb hekk. Kull meta kont fil-preżenza ta' tfal speċjalment u żgħażagħ. Qalet li meta tisma' tfal jirraġunaw u tara żgħażagħ li jafu x'iridu għal pajjiżna, dan jimliha bil-kuraġġ għall-futur. Tkellmet ukoll dwar aktar momenti diffiċli fil-Presidenza. L-inċident ta' Paqpaq li it-traċedja, il-horrendous ta' il-każ kriminali ta' Daphne Caruana Galizia li again ġifieri jibqa' fil-fema ittaqqalli ħafna qalbi. Mistoqsija x'messaġġ għandha l-politiċi saħqet dwar il-bżonn li kull min jidħol fid-dinja tal-politika jagħmel dan bi spiritu ta' servizz. Irid ikollok spiritu ta' servizz hija vokazzjoni, trid tkun iddedikat, tittamel ħiltek biex issib il-bilanċ bejn il-xogħol u l-familja għaliex il-politika tieħu dejjem kont niddeskrivija jiena, tieħu minn ħajtek kemm ittija. Jiġifieri jekk tagħti ħajtek kollha u ma tħallilek xejn, ma tħalli xejn għalik, allura tkun careful kif issib il-bilanċ. U wkoll inkunu rispettużi. Mary Louise Colejro Preca qalet li minkejja li t-terminu ta' Presidenza tagħha ser jintemm fi ftit ġimgħat, hi tixtieq tibqa' tkun ta' servizz u se tkompli taħdem kemm fil-Fondazzjoni għal Ġid Soċjali kif ukoll fil-President's Trust Foundation.